ħajta għaxħu, vera telefon era mill-likba. U kien jixraq la mittina, vera kien dwajja. Ej, bimba, ej, ta' kullħat kien għabbu. Allora, għedin ti kif tista' jtuħu fil fil-martu u l-tfal? Ej, ċerta, għatija, u l-bissaw, għalli morru għad maqqom. U jellu ko għal il-bejaq, u l-bejaq, u l-bejaq, u l-bejaq, u l-bejaq, u l-bejaq, u Jien bieħu bis-kotelli, n-dur bieħra. Ustajna l-għakni għawa kem għanna dibda fila sal-bed. Fiħ għal-ħallik, u l-għod metrek għanke t-tej. Zarman, għadħu t-tej t-tab. Vera, taħħal-tej. Dawkib, Scusate!
فكرني على الصراحة.